Sentejn ħabs sospiżi għal 3 snin għal-om ta' tarbija ta' 9 xhur li jerqet fil-banju f'Awwissu tal-2012. Il-Maġistrat innota li fil-waqt li l-om ikkawżat il-mewt tat-tarbija b'negliġenza, it-telfin tat-tarbija tagħha kien l-akbar kastik li jom tista' tingħata. L-awtopsja konfermat li l-qalb tat-tarbija waqfet ħabbat minħabba l-ammont ta' ilma li belet. Fil-qorti ġew ippreżentati provi li l-om kienet tiċċettja fuq Facebook fil-ħin li seħ l-inċident u l-banju nsab mimli sa fuq net. Il-qorti konsidrat ukoll li l-om kellha bi 17-il sena dak iż-żmien u li kellha tfulija diffiċli. Il-qorti ordnat ukoll li tfajla tinżamm taħt supervizjoni għal 3 snin biex tingħata l-għajnuna. Mara ta' 36 sena nħelset minn l-akkuża li rritet iddaħħal id-droga eroina fil-ħabs. Dan wara li l-maġistrat ikkonkludiet li ma ġiex provat li kienet hi li daħlitha. Tanja Kalleja ta' 46 sena minħal Ormi kienet mixxija li f'Jannar tal-2006 kellha fil-pussess tagħha l-eroina li traffikata u li pruvat iddaħħalha fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Gwardjan tal-ħabs xed li dakinhar huwa kien stazzjonat fis-sessjoni tad-debituri meta daħlet Kalleja biex tħalli xi ikel lin-neputi tagħha. Wara tfittxija li saret instabu żewġ koxox ta' tiġiġ li f'waħda minnhom instabu żewġ pakketti suspettużi. L-akkużata ċaħdet l-akkużi mresqa kontrija bil-qorti teħlisa mill-akkużi minħabba li ma kienx hemm provi biżejjed li kienet hi li ħadet id-droga fil-ħabs. Raġel ta' 42 sena nħeles mill-akkuża li kellu id-droga. Il-każ seħħ f'Settembru tal-2009 meta l-akkużat kien instab mitluq f'nart f'Ħażabbar u fejn instablu pakkett sigaretti borza bit-trab kannella ġo fih. Huwa tieħed fl-asta tal-Pulizija ta' Ħażabbar u wara l-isptar Mater Dei. Fil-qorti ntqal li fil-passat ir-raġel kien diġà abbuża mid-droga. Il-qorti ħelsitu minħabba nuqqas ta' provi li juri trab kannella li kellu kien eroina.